Emanuel Grek magħruf fost min jafu bħala Leli l-Pejsa sejna tal-aħħar tislima s-sibt li ġej fid-9 skwar ta' filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Kienu wliedu Matthew u Davide li ħabbru dan fuq Facebook jumejn wara l-inċident traġiku li ħasat il-ħajja ta' Leli waqt li kien qed jaħdem magħhom f'kumpless kummerċjali fil-Ħamrun. Fil-ħin tal-inċident, ir-raġel kienet iġol xi affarijiet li l-wieħed minn uliedu stess meta pass ħażin wassal biex Leli waqa' minn xaft minn oli ta' madwar 2 sulari u tilef ħajtu fil-post. U ma bosta dawk li fl-aħħar jiem użaw il-medja soċjali biex isellmu lil Leli ta' 65 sena missier ta' 2 subien u nannu ta' tifel. Fosthom ta' persuna li selmitlu fil-waqt li ringrazzjatu li meta kienet għadha żgħira salvala ħajjita. Dwar dan, Matthew esprima d-dieqa tiegħu li ma seta' jagħmel xejn meta seħħ l-inċident traġiku ta' 3 ħlief li ħanqu miegħu jbusu. Talab lil missieru biex jgħinu jgħaddi minn din il-ħolma kera.